Pri hawnhekk qegħdin lesti għat-training ta' dil-ġimgħa kif idma. Dak il-kostum li Jaf kemm Almenu bis-saħħa tiegħek qed jidher għax kieku propja Santa Claus jgħid. Mela, l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjak uffiċjalment għaliex ma nafx nidrux imma qed nibda propjament nesperjenza l-affarijiet li kont qed li bihom li issa qed nibda niltaqa' ma' nies jgħidu raw nżirt int. Kemm tidher dana u plas hekk ukoll m'għadniex imbagħad daqshekk meta mmur training qed nieħu gost nagħmlu issa. Grazzi din is-saħħa tiegħek. Grazzi lilek tal-fiduċja l-ewwel nett. U grazzi lilek li qed timxi magħha. Da bħal kull klassi ta' jista' jkollok jiġifieri tfal fuq quddiem li jqogħdu bil-għal u tfal ta' wara jwadbu l-karti lil xulxin, jiġifieri jiddependi ħafna mill-individwu kemm vera jkun irida. U li xtaqt nitkellem fuq għallum, Sander, hija ħafna nies isaqsu mistoqsija komuni illi hija isma' jiena x'exercise iktar li jotta lija. Mela jekk nitilqu mill-iktar punt importanti qabel tibda kwalunkwe programm dejjem għamel vista għand it-tabib. Għax inti jista' jkun li tħossok sew u tajt isma' mela ħanagħmel li jiftil li l-affarijiet jiġu qar għax fil-verità jkollok xi issue, jew jista' jkun tajtu lej ma sax nagħmel hekk jew mhux kapaċi nagħmel hekk u tabib jgħidlek titfissiċ għax fil-verità m'għandek xejn, anzi għandek bżonn tibda llum qabel għada. Dik l-ewwel ħaġa kruċjali. Number 2 imbagħad ħassib xi ħaġa illi temmen li tista' żomma għat-tul ta' żmien. Mela, ma tmurx għal xi ħaġa innaf. Mela, tmurx għal xi ħaġa li ma toċċ għalik. Jiġifieri dan. U li tobgħod tagħmel. U li tobgħod tagħmel. Għax x'inhu l-iskop? L-iskop huwa kif ġiet tkellimna jiena u inti u anke Daniel. Mhux illi ngħidu isma' jiena ħanagħmel xi ħaġa welcome back. Illi di ħasservini pereżempju sal-miliet u mbagħad nerġgħu gwappi. Jew isservini sat-tix tat-tifla u bat neġa nispiċċa fej kont, għax l-iskop kważi jkun intelef. Issa min jgħidlina kull ma jinteressani. Nidħol f'dik il-libs. Dik il-libsa, eżatt, għax ir-raġel iżżewwixtu, m'għandix bżonn raġel ieħor, allura laqwa li dak nar tal-libsa. L-lum titiżomm l-oppiż miftuħ. Dik waħda minnu. Imma hemm min. Inhu qed ħassibni għażin, ġara f'dan l-istatement. Da l-iktar wieħed li kixef li kellu relazzjoni ma' ħmara. Ejja, dik differenti, oh. Insomma, komplejn. Ma lele ma' ħmara. Ġifieri, inti trid, il-maġġoranza tan-nies jgħiduha kif inhi. Ma jgħidux isma' jiena sattiċ, imbagħad dak l-effert kollu li għamilt, il-flus li infaqt, il-ħin li użajt nitfaħħom fiż-żibel, imma jgħidu isma' ħejjek jiena nista' nżomma wara tant l-aħjar. Mela, jekk aħna ħanamlu xi ħaġa estrema, jekk xi ħaġa li ma toċċ għalik ma tuħux gost biha, inti wara jumej tlieta. U forsi l-aktar xarej tlieta biex nitkellem fuq il-massimu jekk vera xi ħadd jgħid ħanagħmel li nista' basta nidħol f'dik il-libsa wara ħansibu illi ħadd tispiċċa back to square one. U normalment. Naħseb bħalissa vera mnies id-dar qed jgħidu vera dejjem spiċċaj. Jew jgħidula Daqshekk tipprova dik u naf li mhux ħanissapportiha u nagħmilha xorta nipprova u nerġa' nispiċċa back to square one u l-affarijiet ma jaħdmux. Mela, wara li morna tit-tabib, number 2 għażilna xi ħaġa illi fit-tul ta' żmien, jiġifieri xhur u snin wara, nimmaġinawna illi għadna qed nagħmluha. Issa ħan waqfek ftit fuq din. U di anka meta mmorru sessions aħna ta' spiss nibda nistaqsija lil nifsi. Għax ninnota li ovvjament aħna mmorru x'sejja dak tip ta' circuit training, group training. U għandu is-sabib tiegħu huwa li inti tkun ma' nies li qegħdin bejgħu fl-istess ġismu tiegħek, ilma tiegħek, allura isek tagħmel kuraġġ xulxin għax ma jkunux sessions ħfief assolutament. Kella ma jħaraqx ħadd. Li nibda ninnota u hemmhekk nibda isnin ewden għax jiena kont nagħmel eżerċizzju kont ngħid eżempju mur sa rota. Però qatt ma kelli riżultat daqshekk malaj daqs kemm qed ikolli bħalissa tajjeb ma nħossniex daqshekk tajjeb bħal ma nħossni bħalissa għaliex. Għax eżempju jekk tagħmel ċertu tip ta' eżerċizzju biss mingħajr ma xi ħadd jigwidak, ma naħsibx jkun biżejjed biex forsi tilħaq l-iskop tiegħek. L-iktar li nsibu Sander hija pjuttost fil-moħħ il-ħaġa psikoloġika, li inti għax hemm min nisma' dwarek, illi hemm il-mużika, l-ambjent qed jinkoraġik. Hemm min jgħid li ħares lej xulxin u tajt ejja żiebi, ora ġejja, ora. Hemm min jgħid li pereżempju. Stajt nemmen x'għamel l-ħala, mhux qed nitsajta. U konna jiena u l-ħabiba tiegħi Kolett li nagħmel salmona. Tkun ix-xogħol dik bħalissa. Anyway, hemm min jgħid li ma nistax nagħmel tip ta' training pereżempju id-dar, pereżempju fil-kamra tiegħi, inti l-ambjent ħajfakrek inti qed tajt isma' nis-solda. Kważi tajjatlek. U tħossok illi jisma' mhux il-post. Mhux il-post. U television, u l-ammont ta' għodda li xtrajt id-dar ril. Kemm għandi minnhom minn dawk li jagħmlu hekk u li jagħmlu hekk u hekk.
Pero għalija xin nafnis u kolli id-dar kapaċi għamlu. Nista' ngħidlek xi ħaġa anke forsi ma' żmien, jiena eżempju bħalissa bl-ammont ta' xogħol u dak ir-raġel jkun spiċċajt li dil-ġimgħa eżempju ma mort xejn. Meta persuna jiġrilek, immaġina tkun qed tmur training u tiqaf tinqabad. Jiena ġieli meta kont fil-passat immur, u mbagħad isek tieħu tajt ma mortx u hija ma morx ġurnata oħra, ma morx ġurnata oħra. X'laħjar li tagħmel meta taqaf dik il- Ara, il-periklu huwa drawwa kif qed tajt inti. Li inti qbad tgħid illum qisha ħassejtni guilty. Għada naqra inqas bitada mbagħad saret rutina li ma mmurx. Kif kienet rutina x'inhu l-pass imma li tagħmel dik. Il-pass li terġa' tmur għal dak li tkellimna fil-bidu u dejjem hekk ngħid jien. Isma' inti għalfejn bdej Daniel. Saqsi għalek innifsek jiena għalfejn kont ħalt għalija di. Għax m'għandix nagħmel. Għax ma gustak. Vermen tagħna. Ġifieri tajt isma' jiena tlaqt pereżempju għax irrid illi l-qudiem il-familja tiegħi nibqa' nsostniha. Illi jekk jiena pereżempju rid nagħti eżempju lit-tifel, mhux ħantih eżempju ta' dedi illi jagħmel ċertu ħin ix-xogħol wara jasal id-dar imfarra kumandok tit jagħmel xejn, imma dadi enerġetiku. Jekk irid nilab ma' tfal li għandi, jiena rrid illi noħroġ bihom pereżempju anke fil-għaxija u nieħu gost nilab magħhom ingawdi ħin mhux wasalt u sorba. Stander pereżempju niftakar ċar kristall, illi hu jixtieq li jibqa' f'dan il-qasam għat-tul ta' żmien. U kif tkellimna ċar jien u qudiem kulħadd insomma kontet, qed tisma' jekk jiena mhux se nagħmel xi ħaġa, jiena impossibbli li nibqa' f'dan il-qasam għat-tul ta' żmien għax enerġija ħatonqos. Kemm jiena nkun niflaħ niċċaqlaq u nitla' ma' affarijiet ħatonqos ukoll, kemm ħankun pożittiv ħatonqos ukoll. Allura Sander qal isma' xbajt u ħanagħmel bidla għax irid intawwal dak iż-żmien. Mela go back to where you started jgħidu. U dik normalment Daniel għax hija kollox fil-moħħ tal-ħaġa. Ħatajnek biex inti tajt isma'. Bil-ħaq jiena bdejt għalhekk u għalhekk irrid li ninkompli. Qabel ma U xi ħaġa oħra mbagħad jiġifieri għalhekk nemmen vera li l-bidu huwa tqil. Għax meta bdew tiltaqa' man-nies ma tagħmlulna vera tagħmlulna hekk jgħidulna vera nżiltu ta' vera issa tibda tagħmel kuraġġ, ġifieri iktar diffiċli tmur lura. Kollox li tqal huwa l-bidu. Il-mara qasad drat, tmur ġib il-ħwejjeġi, għadha tiġib l-size 36 li jista' tiġini kbir sewet, jgħadha qalziet. Hekk, dak problemi sbieħ. Le sbieħ. Narmuhom intuhom. U ħanajdi għax diġà tfakkarni fil vera importanti. Nżomm xejn. Naf nies jiena Daniel illi is-sizes illi jiġuhom żgħar. Tajjeb, jarmuhom. Ġieli għamilta. Dik hija l-ħaġa nistgħu nagħmlu. Għax inti lil moħħok qed tgħidlu isma' hi. Jiena qisu qatt ma nista' nerġa' mmur. Fil-fatt sibt għal 6 years jiena. U ħanajdlek jekk ngħidlek l-aħbarijiet li ordna minn barra daqshekk fihom. Imma din tara x'ġibniew da, għibra kolli tfal. Darba kien persuna oġbitni ħafna li qalt li jiena jekk pereżempju ħanġib eżempju qed nilbes size 22, iddeċidejt illi nilbes tibdila waħda ta' size 22. Waħda pereżempju għall-evening, waħda ta' kuljum waħda dan. Ħalli jiena nħossni disgustata bija nnifsi illi qatt nilbes 22. Għax imbagħad ta' 20 kelli range twila. 22 kienet tinżel bormla. Tara. Ġifieri di, tant iġalli ta' tħossa illi skomda fi 22 għax inkella ħanibqa' nilbes l-istess, illi qalet isma' jiena għandi dawk it-20s u għalihom irid imur. It-22 l-oħra li għandi jew ħanatihom karità jew ħanagħmel xi ħaġa oħra bihom. Ma nistax nibqgħu. Riċiklaġġu. Jiena wkoll naħseb li biex xieraq nitkellmu dwar għax id-darba li jmiss inkunu kważi fil-miliet tajjeb, le qasna niltaqgħu l-ġimgħa ġifieri dan huwa l-aħħar avviż tiegħek qabel miliet, ġejjin żmien il-miliet, it-training. Jien issa li qed nidħol fiha d-dinja tajjeb, eżempju l-ġimgħa d-dieħla aħna għandna ġimgħa kbira. Ġifieri l-ġimgħa fejn ħankunu qed nippreparaw għal show. Nkunu qed nagħmlu ħafna exercise minni fil-għaxija x'inkunu għaddejjin il-ħin kollu, però ħanipprova qed ngħidha nipprova ngħid isma' xorta ħammur it-training għavolja ġejja din il-ġimgħa. Issa nies ukoll li jaħdem bil-kontra li dan huwa żmien fejn jirrilassaw, jibdew jieklu, joħorġu parties u mbarazzek. Ġifieri forsi huwa żmien idea li fejn dak li jkun jgħid issa ċans nibda training għax għandi l-ħin. Ekku, mela, żewġ affarijiet żgħar imma importanti ħafna. Mela, inti għax tixtieq li x-show tiegħek tagħtiha l-aħjar, inti taf li meta ħadħaddem ġismek kollu u ħadħadmu b'ċertu intensità, wara ħadħossu aktar enerġetiku, mhux iktar għajjin, apparti ċertu qtuq tal-aħħar li jista' jkollna. Meta nieqfu u nerġgħu nibdew. Fuq di ara ma qatt m'għandek tort, m'għandek tort. Ngħidlek jien eżaġerajt break twila, allura eżaġerajt għamilt waħda kbira.
Dak tidrow dak. Ġralu. Ma stax tolli saqajk Mela, ġifieri, inti kont qed tagħmilha u ħad tagħmilha bl-iskop illi jisma' jiena għax-show tiegħi nibqa' nagħti my very best. Għax dik in-nofsija investiment li ħanamel ħasservini għal ħafna iktar minn kemm ħadit li. Veru dik l-enerġija matul il-ġurnata. Tkun anke inti ovvjament ħad tkun qed tikkontrolla anke nies oħrajn mela tkun iktar vibranti, iktar enerġetiku, tispjega lil ħadd ieħor. Ġifieri dik number one, ara bħala investiment iktar milli bħala tlift nofsija. Number two edaw. Ara kemm ironika kif qed tajtajjeb inti illi iktar ma niklu, hemm tendenza lin-nies inqas jiċċaqalqu. Mhux taf xejn jiġi jannar u panic station. Ara naqra tlajt 5 kilos, tlajt 6. Jannar jifqaw kien nies. Ħadd il-pjibda. Ma bastax kien idhom normalment dik il-kurba tagħmel sa nofs frar l-aħħar ta' frar. Għax tajba edaw hemm żbalji narhom ikbar. Illi inti mhux biss kilt, imma tant lajt rigali ta' ikel, issa ħi nikolhom kollha u mbagħad nibda. Mela inti ibqa' żejt ma li għandek, ibqa' żejt il-problema. Jien ninkoraġġix in-nies jagħmlu tansara twajba. Lajt rigal, murtieħ pereżempju l-Ursolini, murtieħ il-karità. Mhux l-idea li laqqas. Mhux l-iskop tiegħek. Nemlewhom. Imma dar qisna ġejja l-aħħar tad-dinja wejja kul iffanga għax imbagħad xorta nibda training u naħraqhom ma nafx iskop. Jien biex nżib biċċora ma li qed ngħid, illum speċjalment min juża ħafna l-mobile, hawn apps bħalma tajtna parir inti, ċertu mobiles hija built-in ġo fihom, illi inti meta tikol xi ħaġa tirrealizza kemm qed tieħu kaloriji u wkoll miegħek skoprejta dil-biċċa xogħol. U biex nagħti eżempju, morna xi satej u nofs hike ma' Nick, għax stidinni għal hike u mort miegħu l-iżbal ta' ħajti kien għax għamilna xi satej u nofs nimxu tajjeb gazda u għadd ara kemm ħnaq kaloriji. Wara waqafna u konna niklu minn ġo restorant. Xin ikkalkulajt l-ammont ta' kaloriji li kont se niekol viżavi dak li ħraqt. Tibda tirrealizza kemm l-ikel jilab logħba importanti wkoll. U li għaxam ħafna nies jgħidu lek jiena strina kont immur il-ġim xahar sieħ imma ftit ninżel ġifieri kollox irid jaħdem paru passu. U speċjalment l-ikel proċessat san. Tant huwa mimli b'kaloriji, tant huwa mimli b'affarijiet bħal zokkor u xaħmijiet illi laqqas tarhom tilajn. Meta aħna niklu iktar naturali, pereżempju l-frott, inti tgħidli imma ħafna frott iħaxxen pereżempju, vera. Però kif taħdem il-ħaġa? Illi laqqas iħallik tieklu ħafna frott ġismek għax tibgħet intela. Daw pereżempju affarijiet bħal soft drinks, tixrob kemm tixrob. Isu moħħok qaset jirreġistra, qaset jagħti każ mhux qed jintela. Tissilda xejn dik tal-jum ukoll, ġifieri dik hija katina, u ġifieri dik hija xi ħaġa li daw il-kumpaniji qogħdu attenti illi jagħmlu għax jixtiequna li nkomplu nieħdu minnhom. Matteus, il-homework għandek l-iktar ġimgħa kruċjali ġej qudiemna lin-nies. Mela. Naqqu anke lilna fil-verità. Tajjeb, għal min ħajkollu iktar ħin, naturalment ħajsib iktar ħin biex jiċċaqlaq. Sejjaħlu exercise, sejjaħlu faċendi. Għamel li tista, basta tħossok. Faċendi għandihom x'jagħmlu, ġifieri kemm tikkuntattjawna ngħidilkom għandi erba' biex taxu għandna garax eżempju bħalissa jrid jitnadda. Le, ma ħaqqu. Number 2 nisma' ħafna nies illi jkunu stressjati ħafna da żmien, illi sfortunatament imorru għal affarijiet għal iktar ikel u iktar sigaretti. U xorb. U xorb. Ejja ngħidu, imma forsi waqt ix-xogħol ma tantx ikunu jistgħu. Allura waqt li dak li jkunu kaddej gas down, fost l-affarijiet li siħabu li jgħin biex dak li ma joqgħodx jiffanga, imma qisu jaqta' anke dak in-naqra ftit żejjed, hemm pereżempju id-decaf coffee. Kafe? Bla kafe, per eżempju. Nemmen biħafna. Illi dan, issa hemm min ma jaqbilx miegħu bħal dejjem. Le, mhux ma m'għandux bestoma għalhekk miegħu. Imma l-vizzju tajjeb, imma l-vizzju jekk hu jaqbel miegħek tajjeb aħjar tieħu lilu milli tidra pereżempju iktar kafe għax iktar tiġi nervus u iktar tolli. Mhux problema. Nawguralkom. Nilek. Għax-shows u għal kull maħadkom. U aħna narġgħu nkunu hawn minn hawn ftit ieħor.